very nice to have, isn't it? It's very nice to have, hekk iddikjarat ir-Reġina Elisabetta II meta l-President tar-Repubblika ta' Malta preżentatilha l-pittura tad-dar fi Gwarda Manġa fejn kienet tgħix. L-għada ta' din il-preżentazzjoni ltqajna mal-pittur Edwin Gallia spjegalna li biex għamel din il-pittura kellu joħloq dawl minn fuq ritratt iswed u abjad. Kien mitlub ukoll biex inkludi karettun u onnella. Rid noqgħod attent fejn impoġġi l-karettun li ma joħodlix l-importanza, ineħħel l-importanza mill-villa, rid noqgħod attent fejn impoġġi l-onnella, għax onnella sewda ma rridx li għajnek tmur fuqha u rnexxieli l-composition li għamilt l-għajnejn l-ewwel ma tmur fuq l-entrata tal-villa. Spjega kif ħadem bil-watercolors, metodu li ma tantx iħalli lokal żbalji. Naturalment u għaddej b'ħidmitu żamm il-ħin kollu f'moħħu minn ser ċevija. Però dik kienet okkażjoni li teċitak ftit waqt li qed taħdem, għax taf fejn sejra. Allura tpoġġi l-almu tiegħek kollu biex is-60 sena esperjenza li għandi tidħol dil-biċċa pittura. Iżda l-familja reali li sem Edwin Gallia mhux wieħed ġdid. Dan hekk kif il-Prinċep Karlu għandu żewġ pitturi tal-HMS Kelly, bastiment l-uffiċjal kmandant tiegħu kien Lord Louis Mountbatten. U dak kien strong kollettur Ingliż meta kelli l-Art Gallery il-Hilton in the 80s u meta miet in the late 90s ħallihom lil Prince Charles għax Lord Louis Mountbatten kien it-siju favorit ta' Prince Charles. U niftakar ippreżentathom kont lajt Londra u ippreżentajnihom Buckingham Palace il-Prince Charles. Barra minn hekk il-Prinċep Filippu għandu edizzjoni limitat tal-bastiment Ohio diħel Malta magħmula minn Edwin ukoll. Però l-pitturi ta' Edwin mhumiex l-uniku rabta bejn il-familja Gallia u dik reali. Lord Louis Mountbatten kien jibgħat 3 Christmas cards li kien ipinġi l-papa. Kien jibgħat wieħed lill-Reġina, wieħed lill-Prim Ministru u ieħor lill-Sea Lord. Allura kellu lista l-papa biex kull sena ma jgħamix l-istess veduta. Fuq kollox gburi biċċa xogħol oħra mill-aqwa, il-pittur ħallina b'kumment u tbissima. Sodisfazzjon kbir. Tkun taf li għandek pittura oħra fir-Royal Family. Ħajsuru kolletturi tiegħi. Paw sejrin hekk. Li ħadd gost nagħmilha ħafna u tatni sodisfazzjon kbir.